Madwar 2000 membru tal-Korp tal-Pulizija se jgawdu minn pagi u kundizzjonijiet aħjar permezz ta' ftehim settorjali ġdid li ġie ffirmat bejn il-Gvern u rappreżentanti tal-ħaddiema fil-Korp. Il-ftehim settorjali mhux biss se jfisser żidiet fil-pagi u l-allowances iżda anki benefiċċji oħrajn bħal progress iżjed maġġel fl-iskali. Il-ftehim jirrikonoxxi wkoll li l-Pulizija jiltaqgħu ma' bosta xenarji imprevedibbli u għalhekk l-uffiċjali se jkunu koperti bi protezzjoni legali brabta mal-ħidma tagħhom. Ir-rappreżentanti tal-ħaddiema permezz ta' żewġ unions, il-Police Officers Union fih dan il-General Workers Union u l-Malta Police Union, laqgħu b'sodisfazzjon dan il-ftehim li ġie ffirmat minnu fih wara l-intemm dak preċedenti. Il-Police Officers Union fissret il-ftehim bħala wieħed pożittiv għaliex jirrikonoxxi l-Korp bħala pilastru kruċjali favur iż-żamma tal-ordni u jibni fuq ta' qablu billi jtejjeb il-pagi u l-kundizzjonijiet tal-uffiċjali kollha. Ir-rieda bejn kulħadd min kien preżenti biex nagħlquh. Kenna daqsxejn anka argumenti tifhimha, imma on the long run dak kien li nagħlquh. Il-Malta Police Union qalet li dan huwa ftehim li se jsaħħaħ il-kundizzjonijiet preżenti u joffri bażi soda għall-futur. Li laqtitni lili speċjalment kienet illi kien hemm l-appoġġ b'mod speċjali min-naħa tal-amministrazzjoni tal-Pulizija, ġifieri Kummissarju Angelo Gafa, id-DG, bil-Gvern kollox. Kien hemm il-will li naslu għal f'dan il-ftehim li llum ġie ffirmat. Meta fl-Akademja l-Korpi Dixxiplinarji iltaqa' ma' uffiċjali u rekluti li anki huma se jgawdu minn dan il-ftehim, il-Prim Ministru Robert Abela sostna kif l-investiment fl-uffiċjali tal-Korp huwa investiment dirett f'ħaddiema li huma ta' fejda u servizz għal ġid komuni. Waqt diskussjoni mal-uffiċjali tal-Korp, il-Prim Ministru sema dwar il-ħidma tagħhom u fehm l-importanza tat-taħriġ kontinwu, filwaqt li rimarka li l-Gvern irid jibqa' jagħti lodda permezz ta' investiment kontinwu favur iż-żamma tal-ordni u l-ġid fil-komunità. Il-ftehim ġie ffirmat fil-preżenza tal-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Byron Camilleri u s-Segretarju Permanenti Ewlieni Tony Sultana huwa xhieda tal-impenn tal-Gvern li jinvesti fir-riżorsa umana ta' pilastru importanti fis-sigurtà ta' pajjiżna.